Il-letturi, ħaddiema u studenti tal-MCAS naqdu flimkien quddiem il-Ministeru tal-Edukazzjoni sabiex jipprotestaw għal fatt li l-Ministru Clifton Grima għadu ma wasalx biex jippreżenta ftehim ġdid għal-lecturers u l-istaff tal-MCAS. Dan minkejja l-ftehim kollettiv ilu l-iskada 3 snin. Il-President tal-MUT Marco Bonici spjega li kull tama l-ftehim ġdid sfaxxa fix-xejn wara li kull proposta kemm dawk preżenti riċentament u anke dawk li jistgħu jiġu preżentati l qudiem se jkunu qed jiġu rifjutati. U qal li dan id-dewmien spiċċa iżebbla lil ħaddiema kollha tal-MCAS u magħhom qed jispiċċaw ibatu l-istudenti tal-istess istituzzjoni. Fuq kollox dawn huma negozjati. Jekk il-gvern daqqa waħda jgħid li għal kollox m'hemmx negozjati, id-dialogu soċjali jitlob li jkun hemm diskussjonijiet u diskussjonijiet bħalissa huma wefqin. Dak li rridu aħna li jkun hemm diskussjonijiet. Bħalissa azzjonijiet huma effettivi u ħajibqgħu kif huma, jekk ovvjament l-affarijiet mhux se ħajbqgħu hekk, anke qegħdin nikkonsidraw il-pożizzjoni tagħhom. Minkejja li ħaddiema kollha inklużi letturi qed jagħmlu ħilithom sabiex fost l-oħrajn jgħalmu, jassessjaw, jgħinu l-istudenti fit-tagħlim, jagħtu gwida dwar il-karrieri, jaraw li s-saħħa u s-sigurtà tal-istudenti jkunu mħarsa, imorru mal-istudenti fil-postijiet tax-xogħol u jagħmlu riċerka dwar it-tagħlim. Il-gvern qed jibqa' jagħżel li ma jħallashomx kif inhu xieraq apparti nuqqas ta' kundizzjonijiet li jesperjenzaw ta' kuljum. Wieħed mill-letturi, Christopher Armani, jisħaq li dan in-nuqqas qed jaffettwhom bi kbir. Għalkemm ilu skadu 3 snin, inna nippruvaw nikkomunikaw mal-MCAS 4 snin. Ġifieri l-ewwel għamilna sena nippruvaw nikkomunikaw magħhom u nippruvaw ninnegozjaw. U ma wasalniex. Mbagħad kellna ndaħlu direttivi. U mbagħad neħħejnihom. Mbagħad kellna nerġa' ndaħluhom. Da xogħol ma jistax jibqa' sejjerek. Aħna rridu collective agreement magħluq kemm jista' jkun malajr ħalli nibdew nkunu se naħdmu u nagħtu s-servizz tagħna lill-istudent. Tkellimna wkoll ma' letturi ieħor Ted Darmanin fejn qalilna kif kollox qed jispiċċa jaqa' fuq l-istudenti li tant jirsistu sabiex jaslu biex jiggradwaw. Ħafna nies qed jgħiduli li ma jistgħux jisibu mistrieħ id-dar u hekk, inkluż l-istudenti li aħna l-istudenti jiddispjaċina li spiċċaw fin-nofs u nista' ngħid li aħna proud bihom l-istudenti għax irnexxielhom kienu bravi biżżejjed li jindunaw biex ma jaqgħux għall-propaganda tal-gvern. Fakru kif il-professjoni tal-letturi fl-MCAS ti waħda importanti ferm u jekk wieħed ikasbar din il-professjoni ikun qed ikasbar lil uliedna u lil ġenerazzjonijiet li ġejjin. L-istudenti preżenti jappellaw sabiex din il-kwistjoni tingħata widen illum qabel għada kif jispjegalna Ertin Kassar. Fl-istat li qegħdin ma nafux hekk ħanigradwaw, nitkellem għalina ħafna minna din l-aħħar sena. Fl-istat li qegħdin jekk ma jsirux l-eżamijiet m'għandniex biex nigradwaw, m'għandniex nuru malli nitlu għax-xogħol. Nitkellem għal nies tal-engineering bħalma jgħid jiena. Kellna battalja fit-tul, ħadna l-warrant. Issa fl-istat li qegħdin jekk jiġi awarded administrative pass għax ma jsirux l-eżamijiet, ħankun qegħdin nisparaw għal saqajna għax wara li ħadna l-warrant ħanispiċċaw minn ajru. Mhux ħajġi awarded, ħadd ma ħajofda engineer jiddiżinja lek bini mingħajr warrant għax m'għandu xejn xjuri. Fl-istat li qegħdin hemm ċans li niġu unemployable. Ta' min wieħed ifakkar kif dawn l-aħħar 3 snin kien hemm 5 mexxejja ta' negozjati għal dan il-ftehim. Iżda kull persuna għażlet li tagħtihom dara. Bdawk preżenti jgħidu li dan il-gvern ma jinteressax mill-kwalità tat-tagħlim għal mijiet ta' studenti. Marco Bonici għalaq billi wassal appell b'saħħtu lil Clifton Grima. Ministru, ir-responsabilità tal-MCAS hija tiegħek.